5 snin tmexxija ġdida mġedda ta' Partit Nazzjonalista lest li joffri propju viżjoni ċara, viżjoni fejn il-flus tiegħek jintefqu fuqek, fejn ġo pajjiżna jkollna niċċiex ekonomiċi ġodda, fejn ġo pajjiżna l-pensjonijiet jolew, fejn ikollna garanzija fis-saħħa, fejn ikollna garanzija fis-sigurtà ta' pajjiżna, fejn l-identità Maltija u Awċija tiġi garantita. Dan huwa dak li jrid il-poplu Malti u Awċi. U li wieħed Alex Borg meta kienet jieħu sehem f'dibattitu ma' Robert Abela fuq TVM fejn sostna li l-Partit Nazzjonalista jippreżenta tim preparat. Dibattitu li fih Alex Borg ikkonvinċa fil-waqt li Robert Abela kien kontinwament reattiv. Dik hija l-għażla li għandhom qudiemhom in-nies, jekk nitkellmu fuq tim, għandna tim li mimli kollu enġiniera, kollu avukati, kollu professjonisti, surgeons li taf illi huma tal-level, tobba, speċjalisti, accountants. Jekk nitkellmu fuq tim, għandna 4 persuni li kienu n-naħa l-oħra. Sa ftit ta' snin ilu, u xhur ilu, Konrad Borg Manxe, Edmond Kuxkieri, Charles Azzoppardi, Ivan Barto tal-Mosta, kollha kienu membri fil-Partit Laburista. Illi dawn huma soċjalisti, però tilfu l-fiduċja propju fuq in-naħa l-oħra. Waqt id-dibattitu Alex Borg semma diversi suġġetti li dwarhom Abela xerret misinformazzjoni. Fil-fatt Alex Borg qal li l-Partit Nazzjonalista dejjem kien favur l-IVF u saħaq li jrid jibqa' jgħin lill-ġenituri. Ħanajdlek ħankun ċar u skiett, jiena favur. U mhux biss favur, jiena wkoll irrid nara li ngħin dak il-koppji li llum jispiċċaw imorru barra, jonfqu eluf ta' flus biex jagħmlu l-IVF. U ma jingħatawx is-servizzi kollha ġo Malta. Hemm irid nidħol jiena biex nagħtihom l-opportunità kollha, kull mezz possibbli nġibu l-aqwa teknoloġija possibbli biex l-IVF ġo pajjiżna tkun garantita 100%. Dwar l-eutanazja Alex Borg qal li hu joqgħod għar-rieda tal-poplu, filwaqt li spjega kif biex tinbidel żona ODZ il-Partit Nazzjonalista jrid jara li jkun hemm qbil taż-żewġ terzi tal-Parlament. Il-futur, għax fl-aħħar mill-aħħar aħna l-futur iridu naraw il-poplu barra, il-futur u mhux attakki fuq x'ġara 20 sen ilu. Alex Borg għamel referenza wkoll għall-proposta tal-Partit Nazzjonalista dwar it-taxxa tas-suċċessjoni u waqqa' għal kollox in-narrattiva qarrieqa tal-Partit Laburista. Kien hemm ħafna kliem li jgħidu li mbagħad ħandaħluha wara t-taxxa u ħanippruvaw indaħluha wara. Ir-realtà hija li s-sistema ħatibqa' kollha li kemm hi kawża mortis issir xorta waħda, il-valur tal-proprjetà jinkiteb fuq il-kawża mortis. L-uniku differenza li dawk il-5% tax li jkun hemm propju fuq il-kawża mortis, illum taħt Gvern Nazzjonalista jiġu totalment zero. Imbagħad jekk eventwalment ibieħħu l-proprjetà u ikun hemm il-valur tal-beħ tal-proprjetà, iħallsu t-taxxa normali li jħallsu llum il-ġurnata għabbażi tal-capital gains, tad-differenza bejn il-beħ u l-kawża mortis. Intant waqt ekstra Robert Abela kompla bl-attakki negattivi u għażel li kompli xerret il-misinformazzjoni dwar il-proposta tas-suċċessjoni. Dawk it-taxxa tas-suċċessjoni. In-nies ħajmorru ferm qar bil-proposta ta' Però fuq is-suċċessjoni qed nitkellem. Għaliex di mhux qed jiddevja l-attenzjoni, qed jikdeb sfaċċatament. Meta l-preżentatur Xavier Balzan staqsih dwar il-proposti mhux imwettqa mill-gvern tiegħu Robert Abela qal biss li l-midja qed tiċċensurah. Il-bieraħ il-midja bdiet tiċċensurani għax inawgurajna l-investiment tal-isti microelectronics. Alex Borg jgħid li l-Partit Nazzjonalista għandu s-soluzzjonijiet tal-problemi li ħoloq il-Partit Laburista fosthom l-overpopulation. Aħna tajna pjan. Awtorità responsabbli propju mill-popolazzjoni, mill-livelli tal-popolazzjoni ta' pajjiżna li tagħmel labor market study, li tagħmel pjan ċar fin-national capacity ta' pajjiżna u pjan ċar biex nillivellaw il-popolazzjoni ta' pajjiżna. Il-Partit Nazzjonalista għandu wkoll soluzzjonijiet tal-problemi fis-settur tas-saħħa b'4 sptarijiet ġodda, in-National Health Park u anke dwar Monte Carmeli. Waqt id-dibattitu Alex Borg tenna dwar l-importanza tal-kwalità tal-ħajja fil-waqt li Robert Abela qal li l-fiscal forecasting hija l-bibja. Għalhekk li dan id-dokument li ħareġ dalgħodu dan huwa il-bibja, il-kmandamenti. Fid-dawl ta' dan kollu Alex Borg fakkar li hemm diversi persuni f'riskju ta' povertà. Semma wkoll kif Manuel Island irritornat lura lill-poplu grazzi biss għall-NGOs u għall Konrad Borg Manxe.